Il-qorti t-tlieta se tieħu d-deċiżjoni tagħha dwar il-mandat ta' inibizzjoni li Christopher Drago li qed jidher as-sidien tal-binja tal-Paloma Hotel fil-konfront tal-awtoritajiet. Dan wara li uffiċjali minn diversi awtoritajiet, inkluż uffiċjali tal-Pulizija u mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika fis-26 ta' Awwissu wettqu rejd u għalqu din il-binja. Iżda salada stess ħafna minn dawn l-immigranti kienu diġà rritornaw lura jgħixu fil-binja u kien biss wieħed minn aktar minn 150 persuna li tressaq il-qorti. Dan mhux għax kien qed jgħix illegalment f'Malta iżda ħabba akkużi relatati ma' droga. Drago immedjatament kien ressaq mandat ta' inibizzjoni kontra d-deċiżjoni tal-qorti li jissekwestraw u jalqu il-binja. Dan il-mandat intlaqa b'mod proviżorju. Kif it-tnejn quddiem il-qorti kompla jinstema' dan il-każ, l-avukat Edward Gatt iddeskriva r-rejd li sar bħala show waqt li akkuża l-pulizija li kissru kull ma sabu qudiemhom u werru lin-nies għal xejn. Akkuża l-awtoritajiet ukoll li r-rejd ma kien xejn ħlief eżerċizzju biex jintoġbu mal-pubbliku u fakkar li fl-istess jum aktar immigranti kienu qed jiddaħlu f'Malta. Saħansitra ddeskriva x-xeni ta' dakinhar bħala fantozzata kif innota li l-immigranti arrestati spiċċaw inħelsu kollha u rritornaw fl-istess binja. Innota li naqqasijiet li kien hemm ġew indirizzati mis-sidien immedjatament, inkluż xogħol fuq il-binja u tindif. Qal li fid-dawl ta' dan għalkemm fadal xi affarijiet jitranġaw m'hemmx sitwazzjoni estrema li l-binja tingħalaq. Jekk iseħħ dan, qal li se tinħoloq sitwazzjoni għar għax xieren ta' persuni m'għandhomx fejn imorru joqogħdu. Is-seduta ta' tnejn kienet indirizzata wkoll mill-avukat Dustin Camilleri li dera d-Direttur Ġenerali għad-Direttorat tas-Servizzi tas-Saħħa li deskriva kif fil-post kien hemm emerġenza fis-saħħa pubblika u kienet ta' riskju anke għal min ma jgħix hemm. Id-deċiżjoni issa tittieħed mill-Maġistrat Francesco De Pasquale.